L-oppożizzjoni kkonfermat it-tendenza distruttiva u negattiva li qed tieħu taħt it-tmexxija ta' Simon Busutill meta saħansitra vvutat kontra li jkun hemm sorveljanza u monitoraġġ tal-programm taċ-ċittadinanza b'investiment. Fi stqarrija maħruġa mill-uffiċju tal-Prim Ministru intqal li fuq direzzjoni tal-kap tal-oppożizzjoni, l-oppożizzjoni vvutat kontra li jkun hemm regolatur, kariga li għaliha Prim Ministru diġà ħabbar li qed jipproponi lill-eks kap taċ-ċivil Godwin Grima u saħansitra kontra li jkun hemm bord ta' monitoraġġ magħmul mill-Prim Ministru, il-Ministru nkarigat u l-kap tal-Oppożizzjoni. L-istqarrija tgħid ukoll li din l-attitudni negattiva tikkonferma li l-oppożizzjoni tinsab f'paniku u ma tridx li dan il-programm jaħdem għall-ġid tal-pajjiż. Sa dan it-tant waqt konferenza tal-aħbarijiet barra l-binni tal-Parlament, il-kap tal-Oppożizzjoni sostna li l-Oppożizzjoni kienet kontra l-prinċipju tal-programm taċ-ċittadinanza b'investiment. Sostna li huwa kien lest li jikkanċella din il-liġi jekk ikun fil-gvern, iżda l-flus li jkunu investiti ma jirritornahomx għaliex għalih ikunu donazzjonijiet. Firjek titla' Prim Ministru inti u ħadd neħi ċittadinanza ħaddihom il-flus lura? Assolutament, dik hija donazzjoni. Nirringrazzjawhom tal-flus imma dak huwa r-riskju li. Konfrontat mistoqsijiet mill-ġurnalisti, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li wara l-abbozz tal-liġi jgħaddi mill-istadji kollha huwa kien lest jikkunsidra li jservi fil-Kumitat tal-Monitoraġġ propost mill-Gvern. Iżda fl-istess nifs qal li jekk ikun fil-Gvern u kien lest li jħassar din il-liġi u jirtira ċ-ċittadinanzi. Mhux biss iżda qal li kien se jippubblika l-ismijiet ta' dawk li jkunu akkwistaw iċ-ċittadinanza. Tinsab kif diġà ħadni kif spjegajt minuta ilu. Il-pożizzjoni tagħna. Kif tippubblikaw l-ismijiet jekk ħadd tneħħulhom iċ-ċittadinanza? Iva, le. Waħda ma teskludix lill-oħra, konna qed nitkellmu fuq il-klawsola tat-trasparenza u fil-kuntest ta' dik il-klawsola jingħad bla dubju ta' xejn Gvern Nazzjonalista ġdid jippubblika, anzi inżid oħra. Dan il-kumitat illi waqqaf il-Gvern ma neskludix illi nipparteċipa fih għax ma jorbotx lill-oppożizzjoni milli tidħol fih, iġġib il-lista u tippubblika immedjatament qabel ma nistennew għall-elezzjoni. Mistoqsi dwar kif l-esperti legali qalu ma tistax titneħħa ċittadinanza b'mod retroattiv, Simon Busutill qal li hemm esperti li kitbu fil-ġurnali li huma anonimi li jaħsbu fuq l-istess linja li qed jgħidu. Apparti dawn in-nies, dawn l-esperti, hemm esperti oħrajn illi tkellmu bil-maqlub u ħadu l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista, inkluż espert kostituzzjonali eminenti illi ġie rrappurtat fit-Times, allura ma tistax tgħidli li ma jeżistix, imma sfortunatament baqa' under confidential cover, jiġifieri ismu ma xandarx, illi għamilha ċara illi iċ-ċittadinanza mogħtija taħt din l-iskema mhijiex dritt li tiġi mitwelid, mhijiex birthright. U għaldaqstant mhuwiex antikostituzzjonali illi toħodilhom. Minkejja dak li stqarrew pubblikament kemm il-kap tal-Fakultà tal-Liġi fl-Università u l-Avukat Ġenerali, Simon Busutill baqa' jsostni li huwa kien lest li jiltira ċ-ċittadinanzi jekk ikun fil-Gvern.